L-Awtorità tax-Xandir ippubblikat l-istħarriġ tagħha dwar kemm il-Maltin isegwu t-televiżjoni u r-radju lokali. Meta mqabbel mal-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir Net Television żamm il-pożizzjoni tiegħu bħala t-tielet l-iżjed stazzjon segwit fost l-istazzjonijiet lokali b'TVM l-iżjed segwit. B'kollox fil-Gżejjer Maltin huma 264,000 persuna li jsegwu t-televiżjoni. Kollox dawk li jsegwu t-televiżjoni jdumu medja ta' ftit anqas minn satejn kuljum. Fost li żjed programmi segwiti fuq Net Television hemm Net News, Santa Monica, Net Live u Replay. Net News saħansitra żied l-udjenzi fuq ix-xhur moddija. Skont dan l-istħarriġ Net Television huwa l-iżjed stazzjon segwit nhar ta' ħamis meta jaqbes kemm lil TVM kif ukoll lil One Television. F'dak li hu xandir tar-radju Bay Radio baqa' l-iżjed stazzjon segwit. Mitlub jikkummenta ċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications Pier Portelli għalli dan l-istħarriġ jikkonferma l-analiżi interna li qed tagħmel il-kumpanija u sostna li jinsab sodisfatt li l-bidliet li se jseħħu fix-xhur li ġejjin huma fid-direzzjoni tajba skont dak li jixtiequ jaraw jisimgħu n-nies kif joħroġ mill-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir.